Unselmu l-komu nil-qakom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa bħalma tafu u t-realizzaw qegħdin La maskra! le barra minn hekk qegħdin innaxxar fi Vjal il-21 ta' Settembru. Dik ukoll. U ħamor nintaqgħu ma' bniedem illi jinqalab l-idej. Eħe? Jinqalab l-idej. Qalab li dej, tlaqna. Naħseb hawn dan ġandu l-Nettunu. X'għaddu x'jasa. Ekkat li għabjom għall-affarijiet bil-dej, forsi huwa. Ma ngħidx. Ma ngħidx. Jemmi su xolti għawara, tittawwal għax. Ejja, għadħol. Jekk mandu bżonna għodilu għal-barbecues. Dik jisa. ċolu. Ekk. Ejja, naraw, ejja, ġempi. Emmu, ek joġbok, ħanaraw ek int u xint. Inti tinqala ħanara jdejk. Taħdem ħafna bidejk. Kallijiet, ejwa. Isma, Jennings, Yes. inti bniedem minn naxxar. Xobb minn naxxar, imma inti skultur, modellatur, xiktar. Ġifiri, pittur, ġifiri, nid-dizinja stessa l-films, ġifiri, kollox. Tinqala. Anything. Issa, xander kellu mistoqsija. Nettunu, int għamiltu? Le, dak kien ju għamma t konza. Daw int imma. Daw ma partijiet mill-proġetti tal-iskola. Tara, għas il-furkettun ma mitlu int. Ma dak mibdu li jwa. Xekkat jen, ekkat. Isma, immorri fl-ewel post? Għalfej. Għall-studio tijaj. Warajk. Thank you. Edin issa fl-studio tijak. Ija fejt eżibixi xogħolok, mhux hekk ma nsibx li taħdem hawn jew le. The ongoing exhibition fejn xolles nisibi hawnhekk ħalli n-nies jiġu jaraw u jixxu x-xogħol. Smajt jien mhux l-arti biss, imma anke l-ġibsum kollox għamiltu. Ejwa, mill-bidu sal-aħħar. From start to finish, ġifieri ddiżinjajtu, ġejt il-madum, ġibsum, id-dawl. U sodisfat ngħidlek dont, il-proċess kien twil imma fl-aħħar mill-aħħar riżultat jidher. Issa, meta nħares lej, għaw, isu stil, naħseb li hu partikolari għalik, tajjeb, għab ma bħalhom daw l-affarijiet jena u Malta. Dinnek ftit xinu l-qawwa tijak fi xinti tajjeb. Din ġejja minn meta kon żgħir, missieri dilettant ħafna l-ġimgħa kbira, jinkun dejjem inkun miegħu, allura l-arti sagra dejjem oġbitni. Mbagħad jien evolvejta fejn bdejt indaħħal materjali differenti, element kontemporanju, ġifieri idejat tal-fantazija, pereżempju, tinspirani ħafna la Divina Kommedja ta' dan. Fil-fatt hawnhekk, nsquf tifviċin dejja. Hija impressjonanti. Kemm kbira dik? Din kbira 13 pied. Bħala figura hemm 16 figura. Il-figura jisa pied kbira. Fejn maqsuma fi 3 livelli, fejn għandek l-infern, il-purgatorju u l-ġenna. Imma ovvjament Dante il-poezija tiegħu fuq Dante qiegħda, jiena mort fuq Kristu, il-ħajja ta' Kristu, ġifieri inti kif tgħix. Per eżempju, tgħix ħajja tajba, ħajja ħażina, ġifieri fejn ħadd tmur, kollox mill-moħħ ġejja, ġifieri mbagħad fuq il-blatt ta' fuq mill-ħajja ta' Kristu mit-twelid sal-qawmien. Ġifieri għandek 5 episodji minn ħajja ta' Kristu u għamiltom hekk. Max tara, issa xaġa tal-fantaxjenza kważi, għaz kifini. Kważi fl-arja qiegħda l-biċċa ta' fuq. Nħobb naħdem l-idejat, ix-xogħol li għandi, nħobb naħdem l-idejat ta' Defying Gravity, ġifieri kollox ħafna xogħol fuq point Dak wieħed. il-Kristu qed naraw hemmhekk. Ejwa, Kristu xoxt, ġifieri xort hemm element sagru bit-twist, ġifieri idea tiegħi, ġifieri kollox. Hemm elementi teatrali wkoll fix-xogħol. Ġifieri ovvjament kell esperjenza ma tal-films, allura tal-limt ukoll ma nisbarranin fuq set u hekk allura kollox. Imbagħad qisek tieħu punt minn hemm, punt minn hawn u tagħmel l-idea tiegħek. Proset, jiena għalija, kull ma jkunu għandej minn naxxar għandu jaqaf jagħti titwila xaw ħafna affarijiet minn xi xtażel. Morru sal-pjazza? Bħal kull ġimgħa ngħidulkom biex tagħmlu like fil-paġna ta' Infrastructure Malta. U jekk tliftu xi wieħed minn daw il-features, issa tarawhom kollha hemm ukoll. U jekk trid ixxerjaħ ukoll, ma tkunx qed tagħmel ħażin. Ġen, inti bħal ħafna għażilt il-pjazza, għaliex speċjali dik il-pjazza? Il-pjazza prinċipali għażilta għax meta kont żgħira hawnhekk jiena
festa kif semmejt qabel ġimgħa l-kbira hawnhekk hawn isiru ħafna attivitajiet. Il-qofol. Il-qofol, ġifieri anke meta kont żgħir biex niltaqa' ma' sħabi hawnhekk konna nitilgħu għax ovvjament qabel ma kenniex mobiles u hekk. Niltaqgħu il-pjazza mbagħad jew immorru l-gażini jew xi bar jew tal-futbol. U hawnhekk għażiltaw ukoll għaliex naħdem min-nar tal-art jiena. U fil-festa hawnhekk nagħmel ħin tajjeb hawnhekk, ġifieri nkun qed nistenni nagħmel ġimgħa il-pjazza ħin kollu. Ġili anka nispiċċa nordu hawnhekk kważi biex nillestu biex narmaw. Biex nagħtu spettaklu ħalli n-nies jiġu jaraw hawnhekk ix-xogħol li nagħmlu aħna għall-festa. U bdejt tgħidli hawnhekk wieħed mill-uniċi postijiet li għatfadal in-nar fil-pjazza u xejn. Ejwa. Nara kemm ngawdu għax ħabna distanzi u ħabba distanzi u hekk ma tihom xort nies ġifieri imma. U konna qed nitkellmu hawn il-presepju għadu armat alla volej għandna. Inti tellejt ukoll presepju fost anka drabi oħra tellajt xogħol barra minn Malta. Il-presepju tellejt Washington u xejn. Yes. Dak konna 10 esibituri, tellajni hemmek, Museum of the Bible, Washington, u hemmek qed jitgawda mill-poplu temmek, ġifieri. U ġieli mort f'pajjiżi oħra u xejn. Ejwa, wkoll għamilt prosepju life size ġewwa Vienna, ġifieri ntlaqat tajjeb hemmhekk 3 snin ilu, ġifieri, u ġifieri dejjem tkompli fejn ħallejt, tibni fuq li tallimt, ġifieri tiżviluppa l-idejat. U tesporta l-idejat barra minn Malta. Eżatt, kulturi differenti, titgħallem, dejjem titgħallem, taf kemm taf mhux żejjed, allura dejjem tkompli tibni fuq li ġa taf. Għal-post li jmiss? Mela. Fil-futbol kif int? Fil-futbol nixxutjaw ġiġbda bil-għalen. Ejwa, all right. Ġibnaw, malix biex naraw il-ground jew għax ifakrek. Le, mhux biex naraw il-ground, fakkarni fit-tfuliti għax appat li meta konna niltaqgħu il-pjazza u morru l-gażini jew hekk, nikonna niġru naqtaw ħafna ħin hawnhekk, nilagħbu flimkien. Hekk kien hawn. Le, tfisser ħafna. Ir-ranġaw, il-konsil ir-ranġaw ġifieri, qabel kien kollu xaħx, ġifieri kont taqa' kont tweġġa. Dejjem bil-patches. Patches ma' l-koppa, patches ma' wiċċi, ma' kull imkien għax ovvjament jien kont nitkaxkar, Kont intierlu. Kont intierlu, għax kont nilab goal, kont defense, ġifieri kont nilabu iva. U għadu jintuża ma daqshekk meta tkun għaddej bil-karozza jinnaf tara tfal jilagħbu. Iwa, minn dur ġirranġat, anka jiġu ħafna tfal jagħmlu training tagħhom hawnhekk, ġifieri l-menu qed jintuża tajjeb hawnhekk, ngħidu hekk. Tajjeb, għalmenu għandhom ix-xibka biex jekk itir il-ballu mhux bħal żmien. Tajba Iva, tranġa, qabel fi żmien ma konna nixxutjaw hawn ġi xeliqi hawnhekk. Windscreens, sajjat. Ġifieri konna għalmu xi nofsija iżjed infittxu l-ballun milli nilagħbu ħajdu. Ġew biex nagħlqu in-naxxar ta' tfulite, kun naxxar tal-lum il-ġurnata, xorta għadu għal-qalbek. Twilet in-naxxar, għadni n-naxxar u nibqa' n-naxxar, ġifieri n-naxxar nħobbu ħafna jiena, ġifieri ma nibdlu ma xejn ħajdu hekk. Il-post nħobbu ħafna. Mela bdi, nirringrazzjawk tal-li dawwarna dawra ma' n-naxxar. Grazzi tal-istedina tagħkom. U jalla tibqa' jkollok is-suċċess li kellek sal-lum il-ġurnata fl-arti kollha li tagħmel. Grazzi vere, thank you.